Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu meta l-ajruplan żviluppat lu ħsara fil-magna bil-konsegwenza li kellu jagħmel inżul ta' emerġenza. L-inċident seħħ fl-ibħra viċin Filfla, eżattament mal-5 kilometri fil-punent ta' din il-gżira. B'xorti tajba l-pilota ma weġġax għalkemm wara l-inċident ittieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati. Il-pilota huwa Charles Sammu ta' 58 sena u li għandu madwar 600 sija esperjenza jtajjar l-ajruplani. Huwa uża l-esperjenza tiegħu biex niżżel l-ajruplan bl-inqas danni possibbli qabel ma ntefa' fuq ċatra ta' emerġenza u ħaraq xi flares biex isejjaħ għall-għajnuna. L-ajruplan huwa tat-tip Sokata TB20 u n-numru ta' reġistrazzjoni tiegħu huwa N123 xexe. Esperti tal-avjazzjoni li tkellmu ma' One News għalunna li dan l-ajruplan kien reġistrat l-Amerika u dan sabiex ikunu evitati proċeduri ta' manutenzjoni fl-Ewropa. L-ajruplan ereq minnu fih u issa jrid ikun stabbilit kemm hu font il-baħar qabel tittieħed deċiżjoni jekk hu ser jittella jew le. Infetħu żewġ investigazzjonijiet separati fuq l-inċident, waħda mill-Maġistrat tal-Assa u l-oħra minn Transport Malta.